Nilqakom għal edizzjoni oħra ta' affarijiet li tista' u ma tistax tagħmel f'Malta. Din hija t-tielet edizzjoni ta' Tista' ma tistax. Tista' ma tistax. Skont il-liġi ta' Malta ma tistax tfarfar it-tapit għal ġol gallerija ta' taħtek. Għaw xi nies li jġildu jew ikollhom xejdu mal-ġirien tagħhom u biex ipatwilhom joqogħdu jikinsu it-trapal fuq il-bankini tagħhom jew farfru t-tapiti għal ġol gallerija ta' taħtom. Xaru każa ma tistax. U ma tistax tpenġi graffiti mal-ħajt. F'Malta skont il-liġi ma tistax tpenġi graffiti imkien u fuq l-ebda ħajt. Ħlief jekk il-ħajt ikun tiegħek allura tista' tagħmel it-triq għax il-ħajt huwa tiegħek, u ħlief jekk ikollok permess speċjali. Jekk ikollok permess speċjali tista' tpenġi graffiti fuq ħitan bħal mudan. Ma tistax. Tista'? Ma tistax tagħlef il-ħamim fit-triq. Għaliex inewej meta titfa' ikel fl-art biex jikluh il-ħamim tkun qiegħed tħammeġ it-triq u allura tista' tiġi li qed tikser il-liġi li ma tistax tħammeġ fit-triq li ma nistax nifhemu li ma tistax tagħlef il-ħamim. Imbagħad jistgħu jisparawlhom x'midera qegħdin jisparawlhom il-ħamim mela ma rridux noqtluhom ukoll l-ewwel ħalluhom bil-ġuħ, bad nisparawlhom. Ma tistax tidħol fl-għalqa ta' xi ħadd jew fil-ġnien u taqtalu l-frott u tiklu qiegħda fil-liġi ta' Malta. Ma tistax tikol taqta' u tikol il-frott mill-ġnien ta' xi ħadd jien irnexxieli imma għax ġejt f'ħin li l-bidwi niżlet ix-xemx u mar jorqod id-dar. Hemm xenu ġej! Hemm xenu ġej! Jitgħu! Imma jekk dik is-siġra tikber u l-frijej tagħha jikbru l barra minn ġo dik l-ħalqa ngħidu aħna ġol ġnien tiegħek jew ġo triq pereżempju, il-frott li jkun ma' dawk il-frijej tista' taqta' u tiklu. Skont il-liġi ta' Malta ma tistax tiġbor affarijiet minn ġo l-iskiebs. Avolja dawk l-affarijiet ikunu mormijin, xi ħadd ikun tafagħhom hemm ikunu sejrin miżbla u ħadd ma jkollu bżonnhom, xorta waħda ma tistax taqbad tmur tfittex affarijiet minn ġo l-iskiebs jew miżbliet jew boros ta' żibel u tieħu dak li jidhirlek li hu tajjeb minn ġo fihom. Tista'? Ma tistax. Ma tistax tkanta Happy Birthday fil-pubbliku. Ħanispjega. Ħafna nursery rhymes u melodija antiki bħal ngħidu aħna Baba Black Sheep, Merħed Little Lamb u Land the Bridge is Falling Down huma public domain, jiġifieri tista' ddoqhom u tkanthom kemm trid mingħajr ma tħallas xejn għalihom. Happy Birthday għadha mhix public domain, jiġifieri suppost kull meta tkanta jew iddoq Happy Birthday suppost tħallas għalija. Wow! Ma tistgħux ta' taf li ma tistax tkantaw Happy Birthday. Sorry. Dita fuq rasi tafu x'inhi, tabella tal-one way. U ovvjament tafu xi tfisser jiġifieri li minn din it-triq ma tistax tgħaddi, imma minn din it-triq partikolari fil-belt vera m'għandekx ċans tgħaddi għaliex araw daqsxejn kif qiegħda din it-triq. Nixtieq inkun naf li ma' bully se jipprova jazzarda jgħaddi bil-karozza wrong way minn hawn. Tista'? Ma tistax. Dawn huma xi affarijiet oħra li tista' u ma tistax tagħmel waqt li qed issuq. Ma tistax tqaxxar il-leħja. U jekk int mara ma tistax tagħmel il-makeup. Okej, minu, jekk
inti mara u titħalli d-daqna, jekk inti raġel u titħamil make-up, jew titħallihom it-tnejn, jew tagħmilhom it-tnejn, ma tagħmilx differenza. Int minn int ġol karozza waqt li qed issuq ma tistax. Tista'? Ma tistax. Ma tistax iddoq strumenti mużikali fil-karozza waqt li qed issuq. Can walk on water. Ġol karozza tista' tkanta, ovvjament minn il-mikrofon imma tista' tkanta. Feel that I can walk on water, on water. I feel that I can walk on water. Ma tistax tħalli l-karozza maħmuġa ħafna. Di vera, skont il-liġi ta' Malta kultant żmien tittaħsilha l-karozza għaliex ma stax tkun maħmuġa ħafna. U l-aktar importanti hu li n-number plate ma jkunx maħmuġ ħafna għaliex il-number plate irid ikun jinqara dejjem. Tista'? Ma tistax. Jekk se tiżżewweġ bil-Knisja, ma tistax tiżżewweġ open air. Il-Knisja tħallik tagħmel qudies fil-miftuħ, imma jekk se tamministra sagrament bħalma hu żwieġ, irid bil-fors ikun ġo Knisja. Ma jistgħu jagħmlu eċċezzjoni u jagħtuk permess. Jiena, Mark, nieħu lilek Marta b'Marti u nwedek li nżomm ruħi fidillejk fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Jiena, Marta, nieħu lilek Mark b'żewġi u nwedek li nżomm ruħi fidila lejk fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Iwettaq il-mulej fit-tjubitu dan il-kunsens li għadkom kemm fissirtu qudiemu u quddiem il-Knisja tiegħu u jimlikom bil-barka tiegħu. Dak li jaqa' Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Steve, u fiex ħan iżżaq barra ġifieri? Tinża. Da mhux ħatinża ta'. L-aħwa. Inżal bżaqq barra fl-ewwel tista' ma tistax. Inżal bżaqq barra fit-tieni tista' ma tistax. Tista' ma tistax huwa l-uniku ċans li għandhom il-Maltin u l-Awċin biex jaraw ġismi. U ma tistax ma turilhomx. Ma kif sa nagħmlu? Taqbad tinża hekk. Nagħmlu xi ħaġa, nsibu waħda u naħsbu f'xi waħda, m'hemmx tgħid xi ħaġa fejn ma tistax tinża. Jien naf ma tistax tinża. U t-television? Ma tistax. Okej, nagħmlu dik. Ma tistax tinża quddiem kamera fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Okej, ara ġej. Ma tistax tinża fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Get up, get on up, get up, get on up. Stay on the scene, get on up like a sex machine. Get on up, get up, get on up. Tista? Ma tistax. Tista? Kemm ilu għaddej dan il-feature jiena ksirt mill-inqas 12 liġi.